Kampanja b edukattiv u preventiv dwar il-lob, partikolarment dak tal-azzard. Kampanja li sessir fil klassijiet kollha tar raba sena tal-primarja ta' madwar Malta Għawdex u li bdiet il-ħamis filodu fl iskola primarja tal islam Awnek it-tfall il ta mal-maskot tal-Federazzjoni għall-lob responsabli u ħadu sem f'xi lob informattiv li jgħinhom jifmu aħjar il-bżon -responsabil ta' responsabilta' online u fil-lob. Dan anke fid-dawl tal-proġett li bih it-tfall raba sena sejna ta' teblit. Il-ħsib wara din <Vishman> il-kampanja kif spiega ċermen tal-Fondazzjoni għall-Op Responsabli Silvio Xkembri il li tkun eżerċizzju ta' prevenzjoni biex it ikunu preparati ġa minn xkunitom. Projja etta li jibdaw jirraġunaw u għahna permet ta' anke maskot u l-op interattif għankun għedin waslu il-messaċ kontra l-vizzi u kontra li għiħat għatta ammont sostanzjali ta' ħin fuq l-op l lumnafu li daħal t partim il-ħajja soċjali ta' Il-Ministru għall-Edukazzjoni Javaris Bartolo u segretarju Parlamentari għall-Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera innutaw kif il settur tal-gaming u wieħed b'saħħtu ħafna f'pajizna. Kemm bħala impjiegi kif ukoll fil-ġit li joħloq. Fl-istess ħin saħqu li huwa ferm importanti li n-nies ma għall-vizzju tal-lob u tilab b'mod responsabbli. Iktar tard saret laqa' mal-ġenituri ta' xitfal biex dawn ukoll li kunu formati dwar il-ħidma tal-Fondazzjoni għall Responsabli u l-Awtorità għall-Lotteriju l-Lob kif ukoll jiddiskutu dwar ir-responsabbiltà fil lob Din il-kampanja edukattiva se ddur iktar minn skola fil-gżira Maltin u se jħaddu senfija ma' 3,000 student tar-raba' sena.